BSA Motorcycles kienu il-kawża tiegħi naħseb jien. L-iżgħar driver kont dak iż-żmien ma kont għadni miġnunu. Dik kienet l-ewwel competitive event tiegħi. Jien ġew Anastasi, ili fil-motorsport issa minn 1964 meta ħadt il-liċenzja ta' 18 sena. Propjament id-dar ma kien ħadd dilettant tal-motorsport, il-papà kien alla jafirlu kien dilettant ħafna tal-inġinerija, ta' electronics u affarijiet hekk. Fil-fatt nista' ngħid li l-ewwel radio control model kienet boat li kien bnija fis-651. Fil-55 kien imbena l-ewwel ajruplan u kien tar l-ewwel ajruplan li kien ta' John Peter Staines, alla jafirlu, kollox electronic equipment kollox tal-papà. U fil-56, 1256, għadna niftakar il-numru fuq il-wings tiegħu, kien bena l-ewwel wieħed tiegħu il-papà li X3. Però karozzi assolutament xejn jiġifieri. Probabbilment it-tendenza tiegħi kienet għax kien hemm daqsxejn ta' connection fil-motorsport, għaliex konna aġenti ta' Dunlop Tires naturalment illi aħna l-iżjed aġenti antiki fid-dinja. U l-BSA Motorcycles kienu l-kawża tiegħi naħseb jien li spiċċajt fil-motorsport. Kont immur l-uffiċċju tal-papà il-Belt, kien ikun hemm dejjem xi żewġ klijenti tagħna tal-muturi, kont spiċċajt għamil ħbieb magħhom, issa tgħid li kelli off fil-ħadd, mhux id-dar kont immur magħhom dawra sal-armieru lura bil-muturi. Meta wasalt tal-18 sena, kien approachjani, father to son discussion, għalli jekk inti tinsihom il-muturi, jien nixtrilek karozza for your 18th birthday present. Oġbitni l-bicċa xogħol jien. Minn dil-diskussjoni li bdejna b'karozza biss, x'tip ta' karozza, mini. U spiċċat Cooper S. Dik kienet il-4142 li waslet Malta on the 13th of May 1964. Qabel ma bissa laqt 18, kont diġà tħalt membru fl-uniku klabb li kien hemm dak iż-żmien li kien il-Forces Motoring Club. Il-Forces Motoring Club kien għas-servizzi biss. Eventwalment meta raw li kien hemm ħafna dilettanti Maltin illi xtaqgħu jieħdu parti wkoll, raw kif fetħuha daqsxejn u qalu anybody that has worn a military uniform at some stage. Qatt ma kont soldat jiġifieri jew xi ħaġa, imma jien irnexxieli nidħol għax kont Boy Scout. Għalqu daqsxejn u daħluni membru. Kien għad kelli 17 sena. Però ta' 18, mbagħad ma taħadt il-liċenzja u l-ħilklan kienet sar f'Ġun u jiena ħadt il-liċenzja f'Settembru. Għadra m-missjajta ta' 64 u kol kont lajt hemm, ġifieri u x'nafin, kien rebaħa Mario Said Blabart. U fis-65 ħadd parti. Dik kienet l-ewwel competitive event tiegħi. Ħadd parti fil-Mizib Hill Climb, kien rebaħa overall John Paċjaxa b'MGB. Konna ħadna r-ruħ għax għadna Isa. Mela se nibdew mixin xi ħaġa. Però sfortunatament ta' 65 kienet l-aħħar waħda li saret. Illi ftit wara il-Hill Climb ta' Ġunju, konna intqajna nofs tużana dilettanti sew, jien kont li żar wieħed dak iż-żmien minnhom u ddiskutejna l-possibilità li nagħmlu Motorsport Club Malti li kien l-MASC, Malta Motorsport Club. U bħala president kellna bniedem li jiena għalija il-godfather tal-Motorsport Malta, is-Sur Salvino Caruana. Da Sur Salv spiċċa ma rnexxilux iġib permessi Malta xorta. Però kellu ħabib tiegħu Għawdex li kien il-Kummissarju ta' Għawdex u bis-saħħatek saret l-ewwel motorsport event organizzata minn tim Malti li kienet saret in-Nadur, il-Hill Climb tan-Nadur fil-1965 li kien rebaħa Charles Piteri b'Cooper S ukoll. It-tieni event li organizza l-MASC kienet xahar wara Għawdex ukoll. L-unika circuit race li qatt saret Malta kienet dak iż-żmien u żgur l-ewwel waħda. U dik kont irbaħta jien, l-iżgħar driver kont dak iż-żmien ma kont għadni miġnunu. Però semma salna sfortunatament għax imbagħad reġgħu qaf kollox. Fis-66 konna ddeċidejna jien u ħija David immorru t-Targa Florio, naraw it-Targa Florio. U konna morna jiena u David u żewġ ħbieb Ingliżi li kienu dilettanti tal-slot cars għax konna fi klabb ta' slot cars il-Belt dak iż-żmien. Ukoll u konna ddeċidejna mmorru erba' fil-mini dak iż-żmien l-autostradi u xejn dorna ġurnata sieħa biex wasalna minn Sirakuża sa Palermo.